Nilqakom għal programm ieħor politiko. Illejla ġewwa l-istudio miegħi nilqa' il-Tanja Gawċi, nirringrazzjak tal-ilqajt l-istedina tagħna. Għidilna xi ħaġa fuqek ħadd tkun kandidata mal-Partit Abba l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Għamel introduzzjoni tiegħek innifsek. Iva, jiena Tanja Gawċi, se noħroġ għall-MPs mal-Partit Abba. Naħseb li jekk ma nagħmlux dan il-pass li noħorġu bil-qawwa tagħna biex nagħmlu dak li hemm bżonn, speċjalment aħna nafu li l-Ewropa qed titteħdilna ħafna mid-drittijiet tagħna u l-valur tal-ħajja spiċċat. So jiena dak il-pass li se nieħu li ħan iddefendi il-ħajja u dak il-vulnerabbli u hekk Alla jrid dak li jkun jien lesta li nisma' l-uġieħ tan-nies. Għax wara kollox aħna qegħdin hawnhekk biex niġġieldu mhux għall-ġebla imma għall-persuna, għall-bniedem, għan-nies. Għan-nies ta' Malta u Għawdex dejjem mhux hekk. Ekku, u xi kemm ħajkolkom kandidati fil-partit għal din l-elezzjoni? Ħanoħorġu 2. Żewġ kandidati. Alright, issa għandkom pożizzjoni pjuttost ibsa naħseb l-iktar partit f'Malta fil-verità li għandu pożizzjoni daqshekk ċara kontra l-abort. Għalfej għażiltu din it-triq li speċi tkunu daqshekk kontra l-abort. U taħsbu li speċi l-abort xorti suħaj jidħol f'Malta x'donnu partiti ta' parti ta' fuqha taħt it-tapit. Dil-issue. Hemm intom xorta bqajtu titkellmu fuqha u li bil-liġijiet li kienu ta' parti insomma bidlu daqsxejn xorta hemm il-loophole. Eżatt. Ifhimni jekk tħalli l-ftit ibeżżawk, fid-dinja ma tagħmel xejn. Mhux hekk? Mhux mill-ftit tibda, minn kelma tibda, u mbagħad tibda tixxerred. Aħna żidna speċjalment tifhimni fejn tidħol il-ħajja l-abbortu. Hemm persuna li m'għandix sej ta' xejn. Jiena nemmen li biex issir din il-persuna, biex issir din it-tarbija jinvolvu 3 min-nies. Il-mara, ir-raġel li għamilha u t-tarbija. Meta inti qed tara li l-mara trid id-dritt tagħha u bħalma smajna wkoll issa dal-aħħar lill-ex Prim Ministru ta' Malta jgħidilna nagħmlu minn kollox biex niġġieldu biex il-mara jkollha dritt fuq ġisimha. Jekk aħna nibqgħu inħallu lin-nies jew u ma nagħlmuhomx li din hija persuna oħra. Persuna ma titkellimx għadha, imma dana kollox hemm il-bidu tiegħu. Ir-raġel fejn hu m'għandux dritt ukoll jagħżel. Jiena min-naħa tiegħi laqqas biss għandha tiġi diskussa din il-ħaġa għax inti qed tiddiskuti fuq xi ħadd fuq ħajja ta' ħadd ieħor mhux fuq il-ħajja tiegħek. U ħajja li m'għandix sej. Eżatt. Ovvjament. Alla laqqas iridek biss tieħu passi fuq ħajtek. Għax aqqas il-ħajja tiegħek mija l-ħajja tiegħek per se hija mislufa lilek, aħseb wara l-ħajja ta' tarbija innoċenti. X'hekk illum naraw anke raġel miċħud minn kollox. Fejn jiġi meta jiġu jisseparaw u hekk id-drittijiet ta' tfal għandha dritt il-mara l-ewwel, imma jużawhom bħala għodda. Alright, forsi mhix ħaġa li għandha imma l-istess ħaġa hu. Ir-raġel għandu sej daqs il-mara. Għaldrient kważi jekk qed nifhmek sew. Għalkemm inti mara, temmen li fl-aħħar mill-aħħar, ovvjament il-baby jrid isir ma' raġel biex ikun hawn tarbija. Għandu jkollha sej ukoll għax normalment illum sirna nitkellmu ħafna daw il-feministi kollox tipo n-nisa jridu kif qed inti, it-tfal bil-fors ikunu tagħhom u jsir raġel eliminat minn kollox. Inti xorta taqbel li r-raġel għandu jkollu sej ukoll f'dan l-affarijiet. Għandu jkollu sej għax di biex saret bil-fors trid raġel. Issa kellek x'taqsam magħha, għamil l-IVF, għamil xi ħaġa oħra, xorta rid tiżerrija ta' raġel biex sar xi ħaġa fimt li llum jew għadha ħajkun persuna bħalek. Biex hekk. So jiena nemmen, fimni jiena bħala mara ma nistax ma niddefendix il-ħajja ta' ħadd ieħor, l-ewwel il-ħajja sabiħa. U t-tieni jiena ma narax li xi ħadd ħajt qed jitħassar bħala l-gvernijiet qegħdin jitħassru bla lit-tarbija u laqqas il-mara. Qegħdin jaraw biss il-but tagħhom biex jinfetħu xi kliniċi biex il-progress jibqa' għaddej. Dika mhux il-fema tiegħi, dik kif naraw kif inhi, għax ħadd mhu ħajitħassar lil ħadd. Le, mhux hekk. Għax xejn, il-but l-importanti. Ekku. Sirna li l-bniedem
M'għandu valur ta' xejn. Ta' xejn. Fl-aħħar rally li kien għamel Joseph Muscat ftit ilu. U għala xarawton Volderi minn irrid jifhem faċli kienet jifhem għal dak kienet jirreferi għall-abort. Meta inti tgħid lil mara għandha dritt tiddeċidi fuq insomma s-saħħa tagħha u hekk ovvjament għall-abort għax di fl-aħħar mill-aħħar kif jaf kulħadd inti bħala individwu u jiena s-saħħa tiegħek inti tuħsiebha. Ma inti tabib ma jċaħdek ġew Malta milli tmur għand it-tabib. Però l-notajt jiena wkoll li donnu il-PN baqa attakkalu d-diskors kollu daw, ma jridux joħroġ għax korrottu għas nafx ma qalux insomma l-affarijiet kollha, però ninnota li fuq tal-abort ma jattakkaw qatt. Laqqas kważi l-Knisja, mhux kważi, il-Knisja laqqas tkellmet. Xej, muta. Volterien niftakar l-elezzjoni l-oħra għax kien tkellem Norman l-ewwel fuq l-abort 50 ċirkostanzi ħareġ anke l-isqof jitkellem. Issa però għax għandna l-eks-Prim Ministru ta' Malta jgħid li huwa fuq l-abort. Il-PN baqa' sieket, l-isqof baqa' sieket. Alla daw kollha kważi tista' tgħid li tgħid li hu kollha jagħmluh f'daqqa waħda. Melki maħna l-unika partit li niddefendu il-ħajja, niddefendu u naħdmu bisħieħ u sa kawżi għandna kontra l-abort biex ma jidħolx bl-ebda mod f'Malta. Bħalma għetlek tinteressaħħom biss hija li il-progress jibqa' dej. Fimt l-ekonomija tibqa' tikber. F'kull ħaġa, jiena ma naħsibx li huwa sewwa li f'dal pajjiż m'għandniex oppożizzjoni, m'għandna xejn, ma jikkritika xejn. Fejn jidħlu dawn l-affarijiet, speċjalment jiena ma nafx. Il-ħajja kollox. U da suppost partit da suppost konservattiv. Mhux hekk. Tajjeb li ngħidu dik ukoll. Eżatt, xek. Fimni parra l-Partit Nazzjonalista li m'għandniex oppożizzjoni, jiena nara li anke partit iż-żgħar bħala IDPD. Jekk forsi kien hemm xi ħajt imwaqqa jew ħajjaddu xi triq jew ħajibnu hemmhekk noħorġu all out minħabba l-bini imma mbagħad fejn tidħol il-ħajja ta' tarbija. M'għandhomx jgħidu possibbli ħadd ma joħroġ jiddefendi dik it-tarbija. All right. Mela ħammorru wkoll għax xi ħaġa wkoll li titratta fl-Unjoni Ewropea għax qed ikun hemm naħseb jiena teddida serja wkoll fuqha. U għal-imbierek freedom of speech da, u donnu li kulħadd jemnu li jridu jitkellmu daw jgħidulek għax taċċajt dak ma jistax jitkellem u da. Però mbagħad tinnota li eżempju ngħidu fuqkom bħala partit. Rari tkunu mistednin fuq ix-xandir nazzjonali, anke ħajkun hemm debate ġewwa l-Università għalmenu l-ewwel koll li hemm m'intomx mistiedna la intom u laqqas l-ewwel folder da hemm il-partiti kif qed inti l-ADPD, hemm Arnold Kassola bħal indipendenti, il-Volt, il-PN u l-Labor. Well and good, jiena nemmen li kulħadd għandu dritt jitkellem inkluż huma. Hemm intom donnu u l-partit tal-ewwel li da fl-aħħar mill-aħħar da kien it-tielet partit l-elezzjoni l-oħra tal-Ewropa, daw mhumiex mistednin. U daw jgħidu li jridu l-unità fl-ideat u fl-Ewropa, ma tarax naqra ipokresija fil-verità. Eżatt. Hemm unità u hemm unità. Hemm unità li inti għandek skop ħażin u hemm unità li għandek skop tajjeb. Fimt? Imma dawn ma stax tħallathom ma' xulxin. Jekk aħna ma ġejniex mistednin, x'tifhem biha li aħna maħniex tal-istess fehma tagħhom. Għalhekk li jenna jippruvaw jalqulna ħalqna. Fimtu ma nidrux. Imma grazzi għalikom li illum stidintuna biex ngħidu żewġ kelmiet flimkien. Le, ekku, fil-fatt jiena u Mario ma naqblux. Ħafna affarijiet ma naqblux jiena u ma almenu dik hija xi ħaġa. Eżatt. U ntqajna fuq dik il-ħaġa li kulħadd għandu dritt jitkellem kulħadd. Il-votant irid l-għażla. Volti minn jgħajjar lilkom l-ispeċi intom ma tħallu l-ħadd jitkellem u mbagħad huma jagħmlu bil-kontra. Mhux hekk. Għax hekk ġiet l-affari. Mhux hekk bħalma kienet fl-elezzjoni li għaddiet. Kien hemm nazzjonalisti u kien hemm anke laburisti li tefgħu fuq il-paġna tagħna abortion in Malta not in my name. Kulħadd kontra aħna kontra l-abort, aħna kontra l-abort. Mbagħad malli daħlu l-partit tagħhom jew hekk jibdew ixafxfu. Daqshekk. Għax ħaġa differenti.
Issa, jekk hemm tkunu eletti fil-Parlament Ewropew, ovvjament fil-Parlament Ewropew għan numru ta' gruppi, ta' partiti, da' jinbidel minn sena l-oħra, intom, kieku ma' partit tintefaw bħala grupp. Aħna diġa qegħdin membri magħhom mal-European Christian Political Movement, huwa partit Kristjan u diġa għandna nies li qegħdin fil-Parlament Ewropew. Alright, issa intom bħala ovvjament għax Kristjani, taħsbu li bħala in-nies Kristjani llum ġoliju u sa ċertu punt anke ġew Malta qed ikunu mċaħda kemm milli jitkellmu diskriminati għax fl-aħħar mill-aħħar jekk inti temmen f'ċertu valuri, jekk daw il-valuri tgħinhom fil-pubbliku, jgħidlek isma' hija ma tistax taħdem dal-ġob mal-gvern għax bil-fors tittaqbel li jekk. Da ma taħsibx li kontra fl-aħħar mill-aħħar il-libertà wkoll. Diki l-Ewropa, jiena qatt ma qbilt magħha ma kontx votajt kontra, biex nidħlu kont votajt kontra all out, fimt qatt ma qbilt, l-ewwel nett jiena nemmen fil-libertà. Jekk inti liberu ħieles m'għandekx tissieħeb ma' xi ħaġa oħra. Għax ma jkunx ħadd tkun l-għażla tiegħek biss, ħadd iddependi minn ħadd ieħor. Kullum naraw li la nistgħu nażlu aħna, la nistgħu naraw x'irridu nemmnu u ma nemnux, fimt, ġifieri jew x'nitkellmu, l-freedom of speech, itteħdilna kollox. Għandna kontroll sħiħ min-naħa tal-Ewropa, ġifieri jiena ma naqbilx magħha assolutament, imissa nemmen li il-ġlieda hemmhekk qiegħda u jekk inti ma tidħolx fiċ-ċirku biex tiġġieled il-boxer inut li tiġġieled barra iċ-ċirku għax xorta waħda ma toġġ. Inut li noqgħod niġġieled minn barra u ma nagħmilx semm minnha. Mhux hekk tagħmel li tibdel minn ġewwa. Mhux hekk dik jiena hekk nemmen. Ħajatu għazek żgur. Eżatt, tista' billi noqgħod impalla fuq il-Facebook u ma nagħmel xejn. Fimt? Jiena nemmen li aħna ġejna fid-dinja biex naqdu min jaħdem jaqdi. Tagħmel x'tagħmel politiku pulizija jaqdu, aħna hekk qegħdin, aħna hekk ħanagħmlu naqdu il-bżonnijiet tal-poplu Malti wawċi, ġifieri x'tista' tagħmel għal pajjiżek. Il-bini mhux se jiddefendik, inti persuna fimt li għandek il-ħila twassal il-messaġġ u tibqa' fimt bħala liġi jekk inti l-liġi taf li hija kontra l-Kostituzzjoni Maltija, allura bidritt li tiġġielidaw. Għas il-Kostituzzjoni madna nagħtu fil-verità każ Volderi. Issa, li ju għax semmejna tal-Kristjani, però li ju saret kif qed inti tindaħal letteralment f'kollox kważi x'nieklu x'karozzi nużaw erbatijhom oħra. Eżatt. Inti taqbel ma dak jew taqbel li kull pajjiż għandu tibqalu dik il-libertà li kellna xi darba li l-pajjiż jiddeċiedi x'inhu l-aħjar tiegħu li taħdem ovvjament imbagħad f'affarijiet komuni mal-Ewropa naħseb il-benefiċċju ta' kulħadd imma li joqogħdu jindaħlulek letteralment fuq l-affarijiet żgħar. Taqbel int li jsir hekk jew li nkunu liberi fl-aħħar mill-aħħar. Palmetlek l-ewwel il-libertà hija sabiħa. Jiena niftakar li qabel li ju għal jista' kollox, fimt, ġifieri meta kellna bżonn, ir-rota dejjem daret. Ġifieri ma kenniex bżonn li nissieħbu ma' xi ħaġa oħra minn hawn u minn hemm. Dejjem bqajna dejjem bil-barka tal-Alla. Le, mġax, tasma nis jitkellmu taħseb li anka biex issir triq. Anka biex tuħu nifs. Jaħbu fliju, jew. Anka biex tuħu nifs. Qabel ma kien hawn xejn. Mela, punt ieħor hemm li hu ovvjament bħala Ewropa kibret meta tħanna aħna kibru numru ta' pajjiżi magħha. Però naħseb tinħass li hemm falliment kbar fuq diversi issues. Inti kif tara li hu li qiegħda tfalli? Li taqdil in-nies għax kif qed inti suppost li huwa dem biex ittejjeb il-ħajja tagħna taċ-ċittadini Ewropew, imma donnu mhix tagħmel essaġġ hekk għax nistgħu naraw mill-loli tal-ħajja li kien hawn u kontrollaw komplew anzi iktar tola l-ħajja. Kif taraħ hekk bħala ju? Jiena bħal matlek m'għandix la favorija qed ngħidlek la kelli u laqas se jkolli. Imma tgħidli għalija qed tiġġieled, imma bħal metlek fil-bidu. Fimt inut li tiġġieled bil-kliem qed inti tista' tagħmel pass aħjar. Li ju ifhimni jekk kieni hemm gwerra bħalma qegħdin naraw,
gwerra tal-Ukrajna tiddaħħalna fiha. Jiġri x'jiġri aħna ħanbagħtu bħalma inti. L-għoli tal-ħajja dejjem skużax hemm il-gwerra tal-Ukrajna, hemm il-gwerra tal-Ukrajna. Meta ma timur pass hawnhekk sqallija jekk ħataffettwa l-Ewropa taffettwa lil kulħadd. Tixxihom sa mediċini, fimt? U ġew l-Ewropa stess, il-mediċini hawnhekk. Id-doppju, kollox id-doppju. Hekk ma ngħidlekx tliet darbit iżjed. Fjera. Jew hekk ma ngħidlekx tliet darbit Esperjenza iżjed. ħita jien ukoll. Għax meta kont barra xrajt mediċina, xrajt antibiotics, fimt imma l-prezzijiet. Meta taraħhom u tevalwaw ma l-prezzijiet Maltin huma estremi. Fimt illum ma fimni jiena bħalma jaf kulħadd inħobb il-klieb, inħobb l-annimali. L-istess ħaġa ma tista' tmur imkien. Isek kelb titħallih imut illum. Ma jkollokx il-flus. Hekk ma jkollokx, fimt? Mhix qed ngħid. Biex għax m'aħniex sinjuri imma dawk li jixtiequ jkollhom u jrabbu fimt? Pet għaliex għandek inti tisraqhom. Laqqas titħajjer. Qed jiġu mċaħdim minnu. Eżatt, għalhekk qed ngħidu li l-Unjoni Ewropea trid tikkontrolla kollox. Kif jista' jkun laqqas għandek dritt iżżomm kelb id-dar illum. Aħna forsi maħniex nisimgħu ma nafu x'inhu ġej. Għax il-kelma qasba jgħidu il-qawl Malti ma ċaqċax għal xejn. U rridu nintoġbu ma' pajjiżi oħra. Intu biex ninaqdu f'ħaġa waħda f'dak li jgħid ħadd ieħor, allura qegħdin imbagħtu aħna. Inti semmejt punt tajjeb tal-gwerra tal-Ukrajna li donnu blaħat aħna ma vvutajniex fl-ebda referendum għalmenu jien ma vvutajx. Kważi li huwa tkaxkar il-kulħadd magħha li rridu nidħlu f'dil imbirka gwerra kontra Russja. Issa inti bħala Tanja u anke bħala partit li tarrepreżenta temmen li hu għandha tkun strument ta' paċi biex ikun hawn il-paċi ġo l-Ewropa l-ewwel ħaġa u ġo d-dinja. Għax da donnu intilef l-Ewropa fuq dawk il-kriterji kienet waqfet mhux biex joqgħod jindaħlilna x'nieklu u l-karozza nużaw. Eżatt. Però donnu issa f'daqqa waħda jisu kważi li tgħid kontra l-paċi saret xi ħaġa ħażina. Inti taqbel mal-paċi u speċi li naħdmu għall-paċi fid-dinja fl-aħħar mill-aħħar jew li nibqgħu nitfgħu il-petrol fuq il-ħatab biex iktar Teżgur li teskala l-gwerra. Naqbel mal-paċi 100%. Għax jekk ma jkollokx il-paċi, anzi, illum tista' tfittex fejn tfittex aqas baqa' paċi bħalma qed inti, itteħdilna kollox. Itteħdilna dak kollu li huwa tagħna. Il-kontroll sieħ. Issa jiena wkoll nara li meta tkellimna l-ewwel fuq l-abbord fejn tidħol il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. Għaliex ħadd ma jitkellem. Illum jew għada wkoll rridu jdaħluna bisħubija fin-NATO. Għaliex? Għax wieħed iċedi biċċa u li ħorġa di biċċa. Bekk ħadd mu jitkellem fuq l-abbord u ħadd mu jitkellem fuq din il-ħaġa li hemmhekk qiegħda. Ovvjament meta ma tgħidx xejn mbagħad jibda tgħid kollox. Allura, eżatt, m'hemm ħadd min iżomm. Ġejshom la jridu jaqdu l-alla u laqqas ixi dan. Eżatt. Donnu hekk qiegħda. Basta jinqdew huma, basta imma le naqbel li Malta għandha żomm dejjem il-paċi u la tissajdja ma' ħaġa u l-qasma oħra. Fejn hemm gwerra inti tkun fimt neutrali bħalma dejjem anke l-Kostituzzjoni ta' Malta li hija suprema fuq kull liġi. Hekk tgħidlek li aħna neutrali. Aħna ma nżommu mal-ebda naħa. U di donna wkoll però qed tinkiser b'xi mod ieħor għax il-gvern għalkemm jipprova b'xi mod ieħor kultant idawwara, imma fil-verità ħastenda li huwa kontra r-Russja. Naraw anke l-belt anke l-bandiera Ukrajna twaħlet flok il-bandiera Maltija. U meta ġi Zelensky u għaliex ma ġabniex ir-Russu jitkellem. Ġek aktar il-paċi kif kienu għamlu. Il-paċi, eżatt. Għajmin żminilu kienu ġa tkellmu l-mexxej tal-Amerika u tal-ex Unjoni Sovjetika biex isir paċi. Il-paċi jitkellmu qed ngħid. Eżatt, u żombilanċ dejjem mhux vera. Iż-żombilanċ. Ġifieri jekk instident wieħed għandek tistidin l-ieħor jew inkella tibqa' neutrali u ma tistidin ħadd. Issa, mela, inti semmejt n-NATO. Għalkemm mhux b'mod uffiċjali li aħna din fin-NATO, però il-perċezzjoni qiegħda li aħna din fin-NATO.
Għax ovvjament qed naqblu ma' kull ħaġa li qed tagħmel in-NATO u li qed tagħmel li allura ovvjament ukoll qed tikser isek in-newtralità tiegħek. Għawis alienazzjoni. Għaw alienazzjoni ta' kollox u l-issues il-kbar mhux jiddiskutuhom il-partiti, jqogħdu jġildu fuq iċ-ċuċati, fuq triq u insomma xħallew kejbel u raġa' ħalawa. U l-affarijiet il-kbar mhux jiddiskutuhom. Intom bħala partit taqblu ma li Malta tisseħħeb fin-NATO jew le? Tu. Diġà għetlek li l-liġi ta' Malta. Hija ċara? Hija ċara biex aħna nibqgħu liberi minn kollox u nibqgħu neutrali. In-neutralità. Ma tistax tista' jdema ħaġa u tidħol f'oħra. Ġifieri il-Kostituzzjoni ta' Malta għandha tkun ċara għal kulħadd. Issa ukoll smajna kemm lil-Roberta Metsola insomma u kemm ħafna mill-Parlament Ewropew li hu għandu jkollha armata tagħha, inkluż Malta x'aħna parti mill-EU foldri. Aħna jista' jkun nibgħatu 100 u l-Italja tibgħat 10,000 ħabba daqs ovvjament u n-nies li hawn. Però jekk li hu tagħmel armata aħna b'mod awtomatiku jekk ħajidħlu fi gwerra daw, aħna ħankunu ġo gwerra mingħajr forsi ma nkunu rridu. Inti qed nassumi allura li intom ukoll ma taqblux li hu għandha jkollha l-armata tagħha. Ma naqblux. Le. Dik l-Ewropa li jekk bil-Malti żbaljat, titbagħat il-konsegwenzi il-pajjiżi kollha li huma mseħbin magħha. Ġifieri ma naqblux. Alright, issa l-aħħar messaġġ tiegħek li tixtieq tgħaddi biex il-votanti ovvjament jivvotawlek, inti kandidata mara li hija xi ħaġa sabiħa wkoll u naħseb nimmaġina li ħriġt minn jeddek mhux qegħdu jħorġuk bil-kwot inti bħala partit. Minn jeddi. X'tixtieq tgħaddi bħala messaġġ lin-nies biex jivvotaw lilek u l-partit tagħkom u fejn tistgħu tagħmlu bidla l-aħjar. Eżatt. Aħna ħankunu hemmhekk bħalma għedna biex naqdu lill-poplu Malti Wawċi, għandna l-manifest tal-partit ukoll il-votant għandu jaqra u jinteressa ruħu eżatt aħna x'qegħdin noffru bħala manifest biex il-votant ikun jista' jivvotanna fuq dak li aħna għandna miktub fuq l-abjad u l-iswed. Tanja nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna. Nirringrazzjak ukoll. U nawguralek ukoll għall-elezzjoni ovvjament li ġejja. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna illejla u nħeġġixkom taraw il-programm li jmiss ukoll. Grazzi ħafna. Grazzi.